Tlet irġiel Maltin u Ingliż tresqu l-qorti wara il-qabda ta' 136 kilo kannabis mill-pulizija flimkien ma' armi u drogi oħra. Thomas James Everett ta' 43 sena li jgħix il-Gżira, Wayne Attard ta' 26 sena minn Pembroke, Stefan Vassallo ta' 30 sena minn San Juan u Christopher Cordina ta' 26 sena mill Ħamrun ġew akkużati b'konfoffa biex jitraffikaw il-ħaxixa tal-kannabis, pussess aggravat ta' kannabis, pussess ta' kokaina, ecstasy, kif ukoll metanfetamina u ma kienu akkużati wkoll li żammew arma tan-nar u munizzjoni mingħajr permess. Vassallo waħdu qed ikun mixli li kien reċediv. Il-qabda ta' droga l-akbar waħda l din is-sena twettqet mill-iskwadra ta' droga u Rapid Intervention Unit li konfiskaw l-oġġetti minn maħżen f'Bulmarrat. Il-valur tal-kannabis huwa stmat tal 2.5 miljun euro. Il-parti l-kbira ta' din id-droga instabet moħbija fl-anet ta' Żebbuġ. Everett qal l-qorti li kien impjegat fil-gaming u kienet iwieġeb mhux ħati. Attard li qal li jaħdem għar-rasu wieġeb ukoll mhux ħati. L-istess għamlu Vassallo li hu xufier ta' trak u Cordina li huwa qiegħed. L-erba' li huma inżammu taħt arrest preventiv. Intant Net News fl-aħħar ħin ġie informat li kien arrestat il-5 persuna brabta ma' dan il-każ. Għal persuni li tresqu l-qorti deru l-avukati Charles Merċiqa, Gianluca Caruana Carin, Franco De Bono, Marion Camilleri, Matthew Xwiereb, Alex Sherry Herrera u Roberta Bonello.